X'taħseb Kate fil-film? Il-kelma waħda li tixbor il-film straordinarju. Il-film huwa eċċezzjonali. Amazing. Eċċezzjonali, l-atturi kollha, l-istorja. Huwa wieħed mill-aqwa films li rajt f'ħajti. Inklużi ta' barra. Huwa wieħed mill-aqwa films li rajt f'ħajti internazzjonalment ma nagħmilx differenza. Il-laħwa kemmu tajjeb. Għaddew ftit sekondi ma nisissa ngħid imma dak vera produzzjoni Waldija jew mhuwiex. M'għandniex niġu naraw ħax Malti, għandna niġu naraw ħax tajjeb ħafna. Naħseb li ma kienx hawn Malta qabel xi ħaġa ta' din il-kwalità tal-kalibru. Ma jidirx li hu Malti, ma nasibx li hu insult li ngħidha, ma jidher barrani, għamni jidher internazzjonali l-kelma. Ġejt għatħankum bla expectations. Amazing, vera sabiħ, titħol fih, emotional ħafna. Kont waqt li qed narah, qed nipprova nidħol u ma jħallikx ma tidħolx fl-istorja u fl-istess ħin ngħid illa kemm huma kapaċi ħin kollu sejjer hekk. Imma dwar l-istorja, il-plott tiegħu huwa impressjonanti. Toħroġ minn hawnhekk taħseb għax tantu film li daħlek fl-istorja, tantu film li ssir parti minnu. Il-storyboard hija eċċezzjonali, l-acting huwa fenomenali u naħseb id-direzzjoni hija first fil-kamp Malti tal-films. Għadni emozjonat bil-prodott ta' kwalità. Tant għandi emozzjonijiet għalli rajtu. Iva, jina naħseb huwa l-iktar film kreattiv li qatt rajt ħireġ minn Malta. Mera sabiħa ħafna fil-psike Maltija. It captures the Maltese soul like I've never seen anything capture it before. Hija impressjonanti kif irnexxilhom jiġbru dan kollu u jiena li hija l-iktar ħaġa impressjonatni realtà li għandna magħna llum, is-saħħa mentali. U dan għandu nnifsu il-President tal-Amerika! How much money will you lose if my father pulls out now? You must really love it! Għax ma stakkar għandek il-mikrofono! Ma short I love you. Ventuħ, fil-mizbla, ventuħ. They dump him in the rubbish, my father. Hell of a game you're playing. Locking your father up in the madhouse? I'm not crazy. You're not crazy, Christ. Courage is fearing for your life, but mounting up anyway.